tħabbret il-mewt tal-kavallir Malti Fragjon Edward Kritjen fl-età ta' 73 sena li aktar kmieni din is-sena inħatar Grand Prix ta' Ruma. Huwa kien wieħed miż-żewġ kavalliri tal-Ordni ta' San Juan li jgħixu f'pajjiżna propju fil-Forti Sant'Anġlu. Fragjon twelef taslima fid-29 ta' Settembru tal-1949 sar membru tal-Ordni ta' San Juan fl-1983 u 10 sin wara sar kavallir tal-Ordni ta' San Juan. Fragjon kien ukoll membru onorarju tal-kapitlu tal-Knisja Konventwali u Kolleġġjata ta' San Lawrence fil-Birgu. Huwa serva wkoll għal xi żmien bħala l-Gran Kanċillier tal-Ordni ta' San Juan. L-Ordni ta' San Juan esprimiet id-diqa tagħha għall-mewt ta' wieħed minħuta. Il-President ta' Malta George Vella għal kif jinsab imnikked bl-aħbar tal-mewt ta' Fragjon Edward Kritjen u wassal il-kondoljanzi l-qraba u l-leżis tiegħu. Is-sajf li għadda Dawa News tkellem għall-Kavallir Malti ftit wara l-inħatar fil-kariga ta' Grand Prix ta' Ruma u kien tkellem magħna dwar lajnuna li tingħata. Lajnuna hija għal min għandu bżonn, jista' jkun Ludi, jista' jkun Musulman, jista' jkun Ateu, jista' jkun li jrid. Ma l-interess tagħna huwa li nsaqsu n-nies mhux x'inhu r-reliġjon tiegħek, imma x'għandek bżonn minn għandu.